Is-sibt 27 ta' April, it-tim ta' Xarabank flimkien ma' TVM u l-Bank tad-Demm organizzajna ġurnata biex niġbru d-demm. Is-seba' ta' filgħodu, il-ħaddiema tal-Bank tad-Demm jippreparaw għal din il-ġurnata. Quddiem il-Bank tad-Demm intramaw ukoll il-Blood Mobile Unit u jintramaw il-bżiża wkoll għall-okkażjoni. In-nies qed jistennew minn kmieni biex jagħtu d-demm. It-tim ta' Xarabank għaddej bil-preparamenti wkoll. Jasal il-protagonist, Gianluca it-tabib. Illum se jiltaqa' ma' daw kollha li ġejjin jagħtu d-demm. Jiena stess kont nibża ħafna nagħti, l-ewwel darba li wardati ħażni ħażin ngħid il-verità għaliex tant bżajt mill-labra, imma hekk meta tkun grupp, u ma ġejt ma' grupp ta' sħabi u tajt bla problemi ġifieri. Gianluca mill-ewwel jintaqa' ma' kollegi tiegħu, Dr. Elix Aquilina, id-direttur taċ-ċentru għall-loti tad-demm. Gianluca mill-ewwel jibda jieħu r-ritratti u jiffirma. Dan it-tifel li Gianluca ġablu rigal li jagħmel hu stess. Gianluca jidħol jintaqa' mal-ħaddiema u t-tobba. Tibda l-attività u jibdew deħlin in-nies biex jagħtu d-demm. Diġà hawn kju biex jirreġistraw. Hawn ħafna nies ġodda li jridu jagħtu d-demm. Din il-mara ġiet tagħti d-demm għall-ewwel darba. Qomt kmieni tapposta biex ngħid żgur. Inni biex ħanati id-demm, ma dejjem prova nara li jkun hemm sħabi għas-support. Illum konna fl-aħħar jkun hemm is-support, allura qed ħana ma tonġi, qiegħda f'idej tajjeb. Ili naħsibha missieri jiġi bżonn li jieħu d-demm ukoll u tajjart. Anke l-kantanta Ember ġiet biex tagħti d-demm għall-ewwel darba u magħha ġabet lin-nannu wkoll. Għax kart in-nannu miegħek lux ma tiġix miegħi, ħaw tafni mal-ewwel. Ġejtu kmieni wkoll. Mhux il-boss. Jiena ġejt smart ir-riklam ta' Xarabank, ġejt l darbit oħra u kien dejjem baxx id-demm. U llum ġejt verek b'kuraġġ u llum tajjeb u nista' nagħti. Gianluca ikompli jieħu ritratti man-nies u jdur mad-donaturi. Thank you, ħafna. All right. Inti l-ewwel darba jew. Wara li tagħti d-demm, hawnhekk jitrattawk tajjeb ukoll għax tista' tirrilassa. Din Doris ġiet apposta biex tiltaqa' ma' Gianluca u biex ittieħ xalla li għamlet istess biex joħodha miegħu l-Iżvezja. Anke s-sindku tal-Pjetà, Kitanti, ġiegħat id-demm għall-ewwel darba. L-ewwel nett irid ngħid proset lilkom u t-tim kollu ta' Xarabank għal din l-inizjattiva daqshekk nobbli. Il-karattri ta' Ġorġu Pawlu bħas-soltu ikunu kullimkien u ġew hawnhekk ukoll. Bħala regal ħan niffermaw lek fuq il-postcard tiegħek hija żomma daqsxejn. La Paolo ħana millek qalb, millek hot and famous. Titħu ritratt miegħi. Ejwa. X'ġi tagħmel? Ejja fil-nofsi ħajġu. Lil Gianluca Ġorġu Pawlu jitolbuh jisfen iż-żifna tal-kanzunetta tagħhom, Hot and Famous. Għamel għamel id-dak waħda u hekk, Baxxi minn wara. Titbaxxi, Tiftaħ saqaj. li olli hekk, olli għal fuqek, u dawn tħabbathom issa sewwa, u tagħmel bejtek hekk sewwa. Ejja ġam. Waqt li n-nies jibqgħu ġejjin, jiġi wkoll il-Kummissarju Ewropew għas-Saħħa Tonio Borg. Li wieħed irid jispjega wkoll li d-demm mhux xi ħaġa tagħtiha u mbagħad tista' tuża sena wara pereżempju, ġifieri huma hawnhekk l-isptar kultant żmien iridu bil-fors jagħmlu l-appelli għad-demm għaliex is-supply tonqos u anke xi d-demm ma tistax iżommu kemm trid. Il-Kummissarju Borg jiltaqa' ma' Gianluca u jidħol idur mal-post. Jasal ukoll il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia. Il-Ministru se jagħti d-demm għall-ewwel darba. Importanti iva li nagħtu semna wkoll għall-ewwel darba bħala tabib u bħala Ministru li qed nagħti d-demm. Il-Ministru Farrugia u l-Kummissarju Ewropew Borg jiltaqgħu f'din l-attività u magħhom jingħaqad Gianluca. Il-Ministru Farrugia jirreġistra bħala donatur u jippreżenta l-karta tal-identità. Qabel jidħol jagħti d-demm lill-Ministru jinvistaħ Dr. Gianluca Bezzina. Gianluca, l-pressjoni all right? Peress li sa Ministru mhux qiegħda daqsxejn. Allora, ma bil kameras. Jista' jkun ukoll. Il-Ministru jidħol biex jagħti d-demm għall-ewwel darba. L-eks-Ministru tas-Saħħa, Dr. Joe Cassar, donatur regolari u ġie jagħmel kuraġġ il ħaddieħor. Avolja l-Maranda l-Birthday. Naħseb li waħda mill-isbaħ affarijiet li tista' tagħti fil-ħajja tiegħek ġejt hawnhekk biex nagħti s-support u naħseb li hija importanti li dik il-ftit li nistgħu nagħtu
dik il-kwarta li nistgħu nagħtu fil-ħajja tagħna nagħtuha. Sa dan it-tant aktar nies ikomplu jirreġistraw biex jagħtu d-demm għall-ewwel darba. Id-demm kollu li qed jinġabar qed jitpoġġa f'dan il-kontenitur biex imbagħad jittieħed fl-isparijiet. U dan il-laboratorju fejn jiġi eżaminat id-demm. Hawnhekk anka Giorgio Paolo kienu hemm. Mela hawnhekk jiġu it-tubi bid-demm li ttieħdu minn fejn konna, minn fejn kienu dawk ħafna nies jagħtu d-demm u jiġu ttestjati għal ħafna affarijiet għal mart li jista' jittieħed u għal blood group u hawnhekk ikun hawn numru ta' xjentisti nies kwalifikati u trejnjati apposta illi jagħmlu dawn l-analiżi. Dawn x'antenn u Entni mit-tim ta' Xarabank qed jaġġornaw il-Facebook ta' Xarabank dwar dak kollu li għaddej il-ħin kollu. Jasal Kert Kalleja biex jagħti d-demm ukoll. Tajjeb, m'għandix problemi. Anke Santa Claus ġie għal din l-attività. Id-demm huwa importanti. L-ikbar rigal li nista' nagħti jien mhux dawk ir-rigal li nagħti t-toys u da kollu, imma d-demm li jien ma nistax nagħtih, imma Gianluca jista' jtieħu ħafna minnkom li qegħdin hawn tistgħu tagħtu d-demm. Waqt din l-attività ġie għamel żjara wkoll il-Ministru responsabbli mill-PBS, Dr. Manuel Mallija. Din hija ħaġa ħafna nobbli, inizjattiva fejn hawnhekk qegħdin naraw anka il-kantant li aħna rridu nagħtu wkoll is-sapport tagħna għal Eurovision li jmiss u milli wieħed qed id-demm ovvjament għandha importanza kbira. Daniel, il-fotografu tal-Photo City, ilu jagħti d-demm ma' xar snin. Immisimgħu għaliex kien mar jagħti d-demm l-ewwel darba. Dak ġejt tixtri minn ħanuta hawnhekk u rajċitazzjoni x'ipparkajt fuq il-riserva tal-hawnhekk stess u biex nifranka ġejt nagħti d-demm mbagħad. Imma minn dakinhar imbagħad bqajtati. Ma mbagħad bqajt nagħti. Sallum ġifieri. Giorgio Paolo iltaqgħu mal-Ministru wkoll u jistidnuh jisfen Hot and Famous. لا دي درتنا درتنا دي وتتهبط الكوبتين لا مصر من تياي تياك U dawn tagħna l-koll. Ġie wkoll Simon Busuttir, illum il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Iva, ġejt nagħti s-sapport tiegħi li din hija inizjattiva importanti u kulħadd għandu jagħti s-sem tiegħu wkoll. Gianluca jiffirma wkoll li Simon Busuttir. Qed jikteb politika ta' Effert. Sakemm Gianluca qed jiffirma, Paolo jagħmel tatta bib bħal Gianluca. U George jagħti d-demm u stess. Dan ir-raġel u l-mara tiegħu ilhom jagħtu d-demm 24 sena u jiġu jagħtu d-demm flimkien. Aħna koppja niġu nagħtu regolari jew vera ma tħoss xejn biex nagħmel kuraġġ il-ħadd ieħor biex m'għandux għalfejn jibża xejn. Mela hawnhekk għandi il-ġew ukoll, inti tajt 121 darba. u inti 111 s'issa. 111 ġifieri bejnietkom qatttu il fuq minn 230 darba. In-nies li ġew jagħtu d-demm l-ewwel darba ukoll iħeġġu lil ħaddieħor biex jiġu jagħtu d-demm. Jiena nagħmel li kuraġġ lin-nies li biex jiġu jagħtu veru ma tħoss xejn. Għajna nħeġġeġ il-kulħadd biex min jista' jiġi jagħti jiġi għax jinġej bżonnu. Ullum il-ġurnata dispeċini għax ma nistax nagħti. Xtaqt niġi nagħmel karità minn qalbi hu. Fem, familjari tiegħi kellhom bżonn id-demm u ovvjament inħoss li la jien b'saħħti u kelli nagħti hu. U nħeġġeġ minn kienu b'saħħtu m'għandu xejn jaqbad u jiġi. Nibqa' niftakara għal-omri sakemm neqpa' ħajju di. Iva. Serġa' mela ħabba. Mela. Mela, la ġejtu. Din Claire ġiet tagħti d-demm fil-birthday. Għalaqt forti llum. U llum nixtieq li minflok naqla r-regal. Speċi nagħti xi ħaġa lil ħaddieħor illi ħafna nixtieqha u waslet il-ġurnata eżatt on the day. Konna biżi ħafna, misinja tajjeb ħafna għaliex hekk ridna hekk xtaqna li jkunu ħafna donaturi li jiġu jagħtu d-demm. Hopefully n-nies jibqgħu ġejjin ġurnata kollha u jiġu sta fil-ġranet li ġejjin ukoll. F'ġurnata f'din l-attività irreġistraw 280 donatur. Tony, nursing officer tal-Bank tad-Demm jgħidilna lillum ġimagħtej wara din l-attività ir-rispons tan-nies żdied. Nħeġġu n-nies biex ikomplu jsostnuna tul is-sena kollha. L-attività tal-lum hija importanti ħafna. Fl-aħħar tal-attività, l-istaff kollu tal-Bank tad-Demm jieħu ritratt tal-okkażjoni flimkien.
Nixtiequ ngħidu mill-qalb ħafna hija grazzi immens. Tal-li ġejtu.